Min mindu ġiet stabilita l-lotja tal-programm ta' residenza li jista' jwassal għaċ-ċittadinanza minn dan il-programm ġi ġenerat mod dirett biljun u 130 miljun euro u meta tqis l-effett indirett fosthom minħabba l-kirjiet l-ammont jitla l-biljun u 700 miljun euro. Dawn lotjiet ġew trasferiti lil Fond Soċjali għall-Iżvilupp Nazzjonali l-NDSF u l-Fond Konsolidat fil-waqt li €1,800,000 euro ġew mogħtija minn applikanti li ntaslu fil-programm lil-laqdiet mhux governattivi lokali sal-aħħar tas-sena li għaddiet. Is-sena l-oħra d-Dipartiment taċ-Ċittadinanza ffinalizza l-proċessar ta' 1563 applikazzjoni għal reġistrazzjoni ta' persuni bħala ċittadini Maltin. Dan intqal f'konferenza l-aħbarijiet li fakret is-sena mit-twaqqif tal-Aġenzija Komunità Malta. Il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija spjega l-għanijiet prinċipali ta' din l-Aġenzija u l-irwol li qed taqdi fil-waqt li tappoġġja numru ta' proġetti relatati ma' għanijiet soċjali jew filantropiċi li huma kkunsidrati ta' importanza nazzjonali. L-Aġenzija Komunità Malta twaqfet plan speċifiku sabiex tikkoordina il-funzjonijiet li hemm fil-liġi taċ-ċittadinanza f'entità waħda. Funzjonijiet li għandhom x'jaqsmu mal-għoti taċ-ċittadinanza b'investiment, kif ukoll id-dispożizzjonijiet oħra li għandhom x'jaqsmu ma' għoti taċ-ċittadinanza b'reġistrazzjoni u b'naturalizzazzjoni. Ġie spjegat kif wara l-emendi fil-liġi dwar iċ-ċittadinanza Maltija, l-Aġenzija komplet tindirizza l-iżbilanċ soċjali li bih tfal imwielda barra żwieġ ta' missier Malti ma kinux jiksbu ċ-ċittadinanza Maltija awtomatikament ma' twelid, bħal fil-każ ta' tfal imwielda f'ċirkostanzi simili għal omm Maltija. Is-Segretarju Parlamentari għaċ-ċittadinanza u l-Komunitajiet Alex Muscat spjega kif din l-Aġenzija qed taqdi rwol importanti ferm fid-dawl il-programm ta' residenza li jista' jwassal għaċ-ċittadinanza qed joffri sosten qawwi lil pajjiżna. Kemm ilhom jeżistu programmi ta' ċittadinanza l il-ġurnata programm ta' residenza b'investiment ġew iġġenerati l fuq minn 1,700 miljun euro fl-ekonomija tagħna b'mod dirett. Jiġifieri l-importanza ta' din l-Aġenzija f'mument tant importanti f'realtà ta' pandemija huwa wieħed kbir.